Iż-żgħażagħ se jingħataw għodda f'idejhom sabiex ikollhom aċċess u għajnuna għas-saħħa mentali meta ikollhom bżonna. Dan intqal bil-President Emeritu Marie-Louise Coleiro Preca waqt tnedija ta' app li se tiffoka fuq is-saħħa mentali, tnedija li saret l-4 filgħodu fil-Parlament. Din l-app se tkun magħrufa bħala Safe Space Alken fejn inħsieb għaliha beda madwar 3 snin ilu. Din saret possibbli wara diversi pariri minn esperti kif ukoll diskussjonijiet ma' tfal u żgħażagħ. Waqt din it-tnedija intqal li r-riċerka qed tkompli turi l-pandemija ħalliet impatt qawwi fuq is-saħħa fiżika kif ukoll dik mentali. Waqt id-diskors tagħha Marie-Louise Coleiro Preca saħqet li hemm bżonn aktar għarfien dwar is-saħħa mentali u għalhekk jeħtieġ li jiżdiedu r-riżorsi iddedikati għas-saħħa mentali f'pajjiżna. Safe Space Alken se tipprovdi għajnuna għaż-żgħażagħ sabiex jirregolaw l-emozzjonijiet tagħhom kif ukoll jingħataw l-għajnuna kollha meħtieġa minn professjonisti b'mod immedjat. Barra minn hekk din l-app toffri għarfien dwar servizzi li huma provduti f'pajjiżna u li jindirizzaw is-saħħa mentali kif ukoll tagħtihom kuraġġ sabiex ifittxu l-għajnuna. Waqt din it-tnedija intqal li anke fi żmien il-festi li huwa żmien ta' ferħ ikun perjodu diffiċli ħafna għal diversi persuni oħra. Din l-applikazzjoni se sservi bħala għodda diġitali b'aċċess miftuħ u bla ħlas għal dawk in-nies li għandhom il fuq minn 18-il sena.